Tislima sabiħa lil Joe Micallef minn sħabu l-bikers. Kienu ftit wara 3:15 tal-4 wara nofsinhar xin il-ħsejjes ta' qatt ta' muturi kisru il-ħemda tal-Pjazza tal-Mosta. Għexieren ta' muturi skortaw il-karozza li kienet qed iġġor it-tebut ta' Micallef mill-isptar Mater Dei lejn il-Knisja Arċipretali tal-Mosta. Joe Micallef li huwa il-kap tal-isptar Kering Grek miet il-ħadd li għadda f'inċident ta' traffiku fiċ-Ċirkewwa. Micallef ta' 60 sena minn Mosta kien qiegħed isuq il-mutur tiegħu meta ħabat head-on ma' vettura oħra missjuqa minn ir-raġel ta' 64 sena. Micallef miet mad-daqqa. Fl-omelija Father Brandingat qal li l-okkażjoni ta' l-erba' huwa għal kollox differenti minn dak li seħħ ftit tal-ġimgħat ilu. Iċ-ċirkostanzi huma differenti. Waqt li ftit tal-ġimgħat ilu fl-istess knisja sar il-funeral ta' Missier Joe Micallef li ma' mewt donna kulħadd kienet jistennija, ta' Micallef il-mewt ġiet bħal sajjetta fil-bnazzi. Joe Micallef kien miżżewweġ lil Lenore u kellu żewġ titfal, Paul u Ashlyn. Wara l-quddiesa preżenti katavere, Micallef indifen fiċ-ċimiterju tal-Mosta.